Inselmulkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela x'qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil Cheryl Falzon. Hija wiċċ ġdida ħafna minnkom iżda ilha taħdem fil-qasam tal-librerija l ħafna żmien. Cheryl dan l-aħħar laħqet kap eżekuttiv u librar nazzjonali. U aħna ninsabu ċerti li se tkompli taħdem għatih biex il-libreriji ta' Malta u Għawdex jibqgħu jingħataw il-ħajja. Allura Cheryl, x'qrajt dan l-aħħar? Mela, jiena ġibt miegħi dal-inktib li minnix li qrajtu ta' Peter Tyrrell, Found It on Fear. Dan huwa memor ta' Peter, mhux kitbu wessaġġ huwa fuq it-tri li nstabu n-National Library ta' Ireland u għamluh fi ktieb biex jikkommemoraw il-ħajja tiegħu. Bażikament dal-persuna twieled l-Irlanda, kien jgħix familja f'ira u l-familja tiegħu ħasset li biex tgħinu titfgħu f'istitut. U tefgħu f'istitut ta' Christian Brothers u da dal-martirju ta' ħajtu kollha miskin f'żożitu mit-tfulija sa' żożija. U jiddiskrivihom bħala nies pervertiti u sadisti. Tistgħu timmaġinaw x'abbuż għadda minnu kemm physically dan, sesswalment u wkoll nuqqas ta' ikel u ambjent li mhux tajjeb jiġifieri għat-tfal. Oġobni ħafna dan il-ktieb għax wara li ħareġ mill-istitut da iġġoinja l-army mal-Londra u dak iż-żmien kien hemm il-gwerra u daħal soldat. U jispjega kif il-ħajja ta' soldat avolja kienet kiefra, kienet aħjar għalih mill-ħajja li kien jgħix fl-istitut. U kien stazzjonat l-ewwel darba f'Malta wkoll. U għoġobni u iktar għax isemmi il-Librerija Pubblika Ċentrali. Qabel kienet il-Berks tas-Soldati hemmhekk il-Furjano u jisemmija l-istess postijiet li nafuhom illum qed isemmihom u tieħu pjaċir tara d-deskrizzjoni ta' persuna barranija u ordinarja kif tispjega l-Malta. U beda jispjega wkoll il-Belt Valletta pereżempju kif in-nisa kienu jirbsu l-onnella u jgħidilhom kienu qegħdin bil-black hood għalija. U wkoll isemmi l-Strada Stretta li kienet popolari ħafna dak iż-żmien kif in-nisa kienu jġalu lil daw is-soldati jew is-sailors jixxulhom drink u jtuhom attenzjoni. U ħelu ħafna kif isejjaħ l-imbit Malti u kif kitiba embejt, eżatt kif kienu qisu bid-djalett Malti, anke l-kitba tagħha tinduna li hija bid-djalett ta' volja miktuba ħażin imma tinduna li it-ton tagħha differenti minn tal-lum. U isemmi li dal-imbit kien jiswa vera ċuċata u kull ma kien għalih ilma bil-kulur. Isemmi wkoll mill-ħwejjex tas-suf li kien maħdum bl-idejn u kienu jisibuhom tajjeb għalihom għax dejjem kienu tajjeb iktar layers ta' ħwejjeġ għalihom għal dak iż-żmien. Isemmi wkoll il-karozzini li jsemmihom speċi ta' karozzi biż-żiemel li messu idawru il-passiġġieri madwar il-belt. Nirringrazzjaw ħafna Cheryl għaddinna l-ħin għallum, grazzi tal-li kont magħna. Nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna, aħna nfakrukom li nkunu magħkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin. Intant, aqraw mqar nitfa' kuljum.